Il-Ministru tas-Saħħa Ġotje Nabela xeħed ir-responsabbilta kollha fuq iċ-ċivil għal problema teknika fl-applikazzjoni tat-tender għall-espansjoni tal-Isptar Mater Dei. Ftit tal-ġranet ilu ġi żvelat illi kienet daħlet offerta waħda biss għat-tender għall-espansjoni tal-emerġenza u tal-wards tas-saħħa mentali. Offerta illi qed titlob id-doppju tal-istima oriġinali tal-Gvern. Iżda din ma kienx l-unika offerta illi pruvat tiddaħħal. Kif jidher li kien hemm kumpanija oħra illi jippruvat tixħet offerta bis-sistema elettronika tfalli f'dak il-mument u għal daqstant l-offerta kif sfela id-deputat Adrian Delija spiċċat ma taddix. Dan il-fatt qatt ma ġie miċħud mill-Ministru tas-Saħħa. U meta mistoqsi minn Net News dwar dak li ġara u jekk kienx marraf dwar din is-sitwazzjoni huwa xeħed ir-responsabbilta kollha fuq iċ-ċivil. Inti ma kontx marraf li kien hemm fault tekniku meta kien hemm xi ħadd li prova japplika? Iċ-ċivil għandu ir-regolamenti tiegħu, regolamenti stipulati. Minkejja li farfar fuq iċ-ċivil il-Ministru tas-Saħħa stqar li huwa jiddetta dak li jiġri fis-settur tas-saħħa, iżda mhux fil-proċessi tat-tender. Nista' niddetta x'għandu bżonn l-isptar, nista' niddetta x'għandu bżonn il-pajjiż, però ħanerġa' nassigurak li fejn jidħlu tenders, fejn jidħlu l-evalwazzjoni ta' tenders, jiena m'għandix naqsam. Ma kontx marraf. U sqanqas ma ċaħat li ju kien marraf u baqa' siket. Il-tender tal-espansjoni tal-emerġenza u l-wards tas-saħħa mentali għalaq ftit tal-jimilu, bl-unika offerta li tidħol tkun dik ta' 140 miljun euro, ċoe id-doppju tal-istim oriġinali tal-Gvern Malti.